Se jiġu pubblikati liġijiet aktar ibsa brabta max-xorb u s-sewqan li ma liġijiet huma primarjament bbażati fuq inqas tolleranza fil-livell ta' alkoħol. Ħabar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ġimgħa fil-għaxija fl-ewwel programm minn sensiela ta' One Week. Aħna l-unika pajjiż, jekk ninser żball, illi tagħmel x'tagħmel inti s-suq x'qed issuq. Għandek l-istess livell ta' alkoħol li huwa permissibbli. Dak aħna nemmnu li trid tinbidel. Għaldaqstant qed ikunu proposta mont inqas ta' alkoħol permessibbli waqt is-sewqan għal kulħadd. Qed ikun proposta mont inqas ta' alkoħol permessibbli wkoll għal persuni li jkunu għadhom kemm ġabu l-liċenzja u għal dawk li jsuqu trakkijiet u vetturi kummerċjali. Dan fil-waqt li għal dawk li jsuqu karozzi tal-linja jew minibuses f'kelma oħra li jsuqu lil nies oħra qed ikun propost li ma jkun hemm l-ebda tolleranza ta' alkoħol waqt is-sewqan. Mhijiex biss kwistjoni ta' multi, hija kwistjoni ta' infurzar u naħseb li mill-liġijiet kollha li nistgħu nagħmlu ħandaħlu sistemi ġodda ta' kif jistgħu jiġu nfurzati. Il-Prim Ministru sostna li dan kollu qed isir fid-dawl li ħafna mill-inċidenti traġiċi li jseħħu huma kawża ta' sewqan taħt l-effett tal-alkoħol jew ta' droga. Jien naf li għal ċertu nies dan jinsema bħala diskors aħraġ, ma naħseb il-ġurnata li jingriflek xi ħadd li jweġġalek xi ħadd li jmutlek xi ħadd mill-familja u mbagħad hemmhekk li noqogħdu nikbu ngħidu hemm bżonn iktar dixxilpina ma ħansolbu xejn. Jien nemmen li dan il-gvern għandu jkollu rieda politika u għandna rieda politika li nieħdu dal-passi.